Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazza ta' Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U til-eżislu għedin nofru il-Quddisa għarruħ Saminu ċini u l-familja. U fil-Vangelu Ġesu illum ser jistedinna biex nifirħu għax isimna u miktub fis-saltna ta' Smewiet. U biex nitħew tajb għal din laqa ma' Ġesu, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Nistqar l-Alla li jista' kollox, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, billa ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Lek nitlob lil imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. O Alla, intatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf, birli taħfrinna u tħenna lina. Xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex infaħru nħaffu t-triq tal-wedid tiegħek li tatina sem mill-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek wisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Issa bajnejna rajtek għalek inċedi u nindem. Għarem il-ktib ta' Ġob. Ġob wieġeb lil-mulej u qallu: jien naf li inti tista' kollox u ebda ħsieb minn tiegħek ma jfixkluh. Intet, minu dan li jrid joskura femti bla ma jifhem? U tassew jintkellimt fuq ħwejjeġ ma nifhimhomx. Ħwejjeġ kbar u wisqalija ma nafhomx. Fuqek jien b'widnejja smajt, imma issa bajnejja rajtek, għalhekk inċedi u nindem fit-trapp u l-irmiet. U l-mulej bierek il-ħajja l-ġdida ta' Ġob aktar minn dik ta' qabel. U kellu Ġob 14,000 naġa u 6,000 ġemel, 1,000 żewġ barrin u 1,000 ħmara. Kellu wkoll 7 subien u 3 tibniet. Bintu l-kbira semmija Ġemima, il-ta' warajja Kesija u l-żgħira Keren Kapuk. U ma kienx hemm fil-pajjiż kollu nisa li fil-ġmiel iħabtuha mal-bniet ta' Ġob. Missierhom tohom qasma mill-wirt maħuthom is-subien. Wara dan kollu Ġob 140 sena u ra l-uliedu u li tuliedu sarraba nisel u mitxeħ u mimli bl-omor. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla sarm responsorjali. Ħajiddi wiċċek fuq il-kaddej tiegħek mulej, ħajiddi wiċċek fuq il-kaddej tiegħek mulej. Fema tajba u fallimni għax jinnemmen fil-kmandamenti tiegħek, swili ta' ġejt li jakkistni għax tallimt il-kmandamenti tiegħek, ħajiddi wiċċek fuq il-kaddej tiegħek mulej. Jien naf mulej li ġusti id-digriti tiegħek u li skont is-sewwa akkistni, b'digrit tiegħek għadhom sħaħ sal-lum għal kollu xu għal qadi tiegħek flimkien, ħajiddi wiċċek fuq il-kaddej tiegħek mulej. Kaddej tiegħek jien għatini d-den biex naraf il-preċetti tiegħek, it-tifsir ta' kelmtek jagħti d-dawl ifiem lil min ma jafx. Ħajiddi wiċċek fuq il-kaddej tiegħek mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sejt is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien it-72 reġgħu lura ferħanin jgħidu: Mulej, ix-xjatan ukoll joqogħdu għalina minħabba f'ismek. U Ġesu qalilhom: Iva, jien kont narah li x-xitan jaqa' bħal berqa mis-sema. Araw, tajtkom is-seta li tirfsu fuq is-srieb u skorpjuni u li telbu kull qawwa tal-għadu u ebda ħsara ma jagħmlulkom. Madankollu mhux b'dan ifirħu li l-Ispirtu joqgħod għalikom, imma ifirħu għax għandkom isimkom miktub fis-smewwiet. F'dak il-ħin Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-ard, għax jien dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-ixkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħlif il-missier. Anqas minnu l-missier ħlif liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-dixxipli u qal lilhom waħedhom: Ħennijin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten rridu jaraw dak li qegħdin taraw intom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisemgħu intom u ma semgħux. Il-kelma tal-mulej. Hekk il-Vanġelu tal-lum jurina kemm l-esperjenza tad-dixxipli li huma aħna kif ukoll l-esperjenza ta' Ġesu. Ma għandek dawn id-dixxipli li bdew mexjin wara Ġesu qed ikunu qrib tiegħu, qed jitgħallmu mhux biss minn kliemu imma wkoll minn emilu. U dik il-ġlieda li qed jagħmel Ġesu kontra l-ħażin huma bdew jiddakru minnha. Ekku bil-qawwa ta' dan l-istess Ġesu, bil-qawwa ta' Alla, huma bdew ukoll jiġġieldu l-ġlieda kontra l-ħażin. Issa din il-ġlieda kontra l-ħażen, kontra l-ħażin, hi wkoll waħda mis-sejħiet tagħna l-insara li nirrikonoxxu li dan il-ħażin jeżisti, nirrikonoxxu li forsi hawn min qed jagħti ħajtu direttament għal dan il-ħażen u nirrikonoxxu wkoll li hemm battalja ġlieda għaddejja. Għaliex importanti li nirrikonoxxu l-ewwel qabel kollox li hemm ġlieda għaddejja? Għax jekk jien ma nkunx konxju li hemm ġlieda għaddejja u hemm għadu, jista' jkun dak jirbaħ li jista' jkun il-ħalliel mhux biss nagħlaqlu l-bieb biex ma jidħolx jisraqli, jista' jkun jekk jien ma noqgħodx attent niftaħlu l-bieb u npoġġilu l-kafè u t-te u l-pasti biex jieħu gost. Darba kont qiegħed barra minn Malta kien hemm parroċċa li ġie persuna jħabbat u qalilha lill-persuna li kien hemm jiqjataw biex nirranġa t-televiżjoni. Din daħlitu u għamlitlu l-kafè u wara ftit qalilha t-televiżjoni għandu bżonn jinbidel u qabad u ħadu. Kull ma kien għamel kien serqu, ma kienx taf. U l-istess fil-ġlieda kontra l-ħażin. Jekk ma nkunux attenti, jekk ma nkunux konxi tal-kelma tal-nistgħu ndaħluh aħna stess fil-ħajja tagħna. U din ġlieda rridu nagħmluha, però is-sabiħ li jgħidilna Ġesu mhux li kapaċi niġġieldu din il-ġlieda, imma hemm xi ħaġa ħafna isbaħ. U xi ħaġa isbaħ minn din u li jisimna diġà miktub fis-smewwiet. Hawnhekk Ġesu qed jikellemna fuq l-identità tagħna bħala bnedmin, bħala nsara, li aħna maħluqa xbija tiegħu, li aħna uliedu. U bħala ulied Alla jieħu ħsiebna bħal ma tieħu ħsieb it-tfal tagħha bid-difetti kollha, Alla jieħu ħsieb tagħna b'mod ħafna aħjar għax hu Alla, għax hu l-ħallieq. U fl-istess Vanġelu x'in Ġesu qed jirrifletti fuq din ir-realtà li hemm il-ġlieda għaddejja li d-dixxipli
bħalu qegħdin involuti f'din il-ġlieda u li d-disċipli bħalu isimhom u miktub fis-sema kif nafu aħna Ġesu li bent Alla u aħna wkoll permezz tal-Magħmudija sirna wliedu. Hawnhekk Ġesu jemozzjona ruħu u jgħid talba ta' tifħir lil Alla. Hekk hemm tkun ħaġa sabiħa li anki aħna fil-ħajja tagħna xi drabi nirrikonoxxu Alla x'għamel magħna. Bħalma għamel Ġesu għamlet ukoll Omna Marija fil-Magnificat. U llum nixtieq nistedinkom nitolbu dan id-don lil Mulej. Nitolbu il-grazzja li jiġu momenti anke żgħar fil-ħajja tagħna li nirrikonoxxu dak kollu li ju ikun għamel magħna u jiġrilna bħal Ġesu li ħas qalbu titqanqal bil-ferħ u nfex f'talba ta' tifħir lil Alla. Ejjew nitolbu l-Mlejlum jagħtina din il-grazzja li nfaħruh li nindunaw bl-emejjel kbar li qed jagħmel magħna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U issa numu bil-wifqa ħalleres u t-talb tagħna il-missierna tas-sema. Għall-komunità Nisranija sabiex tara fis-sejħa tal-Magħmudija tagħha u tgħixha bil-ferħ. Nitolbu. Għall-bnedmin kollha biex fosthom issaltan dejjem il-paċi, il-ġustizzja u r-rispett lejn kull persuna. Nitolbu. Għax-kejkinin u l-fqajrin tad-dinja sabiex fil-Verġni Mqazza Marija jilmħu lil dik li turihom it-triq. Nitolbu. Għalina li f'din l-Ewkaristija qegħdin induqu minn issa l-mejda tas-sema sabiex di ċelebrazzjoni tkun tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Tolbuk Mulej li dan Alla ħanin għamli din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tiftħilna l-għajn ta' kull barka. Bi Kristu Sidna il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħħar lil Mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. U nfaħruk inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis.
Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk da l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxibli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu qal, ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-fel għaw minn tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ ta' salvazzjoni, u rroddulek ħajra xoġbok til-qana u qudiemek biex naqdu. U mitċokontana nitolbu, li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li inna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Saminu, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għalla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna, jitqaddes ismek, tiġi saltinatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam, id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Id-nubiet tad-dinja ħenna lina. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit-tbatijietu aħna nxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-bir tiegħu u li jgħix fis-sultan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna